Bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru se ċedi numru ta' rotot li qed topera bħalissa u li huma profitabbli. Sa issa semmew destinazzjonijiet differenti bħal Heathrow, Gatwick u Manchester fl-Ingilterra, Munich u Stuttgart fil-Ġermanja, kif ukoll Amsterdam, Ginevra u Katania. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li tnaqqis fir-rotot, partikolarment ta' Gatwick u Heathrow, se jħallu impatt drastiku fuq it-turisti li jiġu Malta għal laqgħat, konferenzi u avvenimenti simili. Dan is-settur huwa vitali għal lukandi ta' 5,000 pajjiżna, speċjalment matul ix-xhur tax-xitwa. Il-picture li għandi hija illi jekk jonqsu dawn ir-rotot, allura it-traffiku tal-majs speċjalment se jbagħti. Tony Zara qal li l-MHRA ħadet din l-aħbar b'sorpriża għaliex fil-ġimgħat li għaddew kienet assigurata li bir-ristrutturar tal-Air Malta mhux se jkun hemm tnaqqis fir-rotot. U li aħna konna assigurati li mhux se jkun hemm tnaqqis. Bir-ristrutturar propost l-Air Malta se tnaqqas is-seating capacity tagħha b'20%. Se jkunu wkoll irtirati numru ta' slots, jiġifieri ħinijiet fissi li sal-lum l-ajruplani tal-Air Malta jtiru lejn ċertu destinazzjonijiet. Skont il-President tal-MHRA Tony Zara, l-aċċessibilità hija ċ-ċavetta tas-suċċess jew il-falliment tas-settur turistiku illi fuqu tiddependi l-ekonomija ta' pajjiżna.